L-appell tal-Karitas illum huwa għal persuni li jinsabu waħedhom li għal raġuni oħra li kieku ħajqattaw il-miliet waħedhom. L-appell huwa wkoll għal persuni li għandhom diffikultà fil-mezzi li m'għandhomx biex ikollhom ikla dinjituża flimkien biex jingħaqdu magħna propju f'jum il-miliet ġewwa l-kurja tal-Arċisqof biex jesperjenzaw l-ikla sabiħa tal-miliet f'atmosfera ta' familja, f'atmosfera ċelebrattiva, però tajjeb ngħid ukoll li l-għajnuna li tagħti il-Karitas ma tiqafx ma' din l-ikla, imma jekk ikun hemm persuni f'xi bżonn jew ieħor inkunu nistgħu wkoll insegwu dik il-persuna mal-kumplament tas-sena. Jiena naħseb illi turi anki l-iktar ħaġa importanti anki fil-ħidma tal-Knisja, jiġifieri li l-Knisja qiegħda biex taħdem għall-oħrajn għalhekk tiġbor dawn in-nies kollha volontiera jaħdmu għall-oħrajn b'imħabba biex jagħmlu l-ħajja tal-oħrajn ħajja sabiħa. U din l-okkażjoni l-ikla ta' jum il-miliet hija okkażjoni mill-isbaħ biex anki ngħixu dan l-ispirtu sabiħ ta' Ġesu li huwa l-ispirtu tal-miliet.